Bibti, it-tim ta' l-Atalanta ibiddel il-coach. Wara 9 snin Gasperini, iktar kmini din is-sena, ingaġġjaw lill-aljef tiegħu Juric u wara prattikament 10 logħbiet fis-serja Juric jingħata l-karta ħamra. Eżatt sena wara ingħata l-karta ħamra minn Roma u t-tielet keċċija tiegħu fl-aħħar 12 xahar. Iktar kmin illum minn floku ġie maħtur Raffaele Palladino, il-coach ta' 41 sena li mexxa fil-passat reċenti kemm lil Monza kif ukoll lil Fiorentina sa' 6 post u anke wassalhom sa' semifinali tal-Conference League. X'wassal għal din it-tkeċċija ta' Juric? Tensjoni żgur fid-dressing room kif kellu tliġġimgħat ilu mal-goalkeeper Karnesecki u kif kellu il-ħadd li għadda ma' Lukman ġiex telfiet infila fil-kampjonat minkejja li rebaħ away mal-Marsell illi speċjalment it-telfa tal-ħadd swietu qares 3-0 home ma' Sassuolo wara li kien tilef diġà il-weekend preċedenti ma' Udinese u issa naraw Raffaele Palladino li huwa coach emerġenti Italjan b'idejat innovattivi sa fejn se jwassal nit-tim ta' Bergamo. Fl-opinjoni tiegħi jiena naħseb li Juric qatt ma kellu jiġi kif jgħidu bl-Ingliż in the first place jiġi bħala coach ta' l-Atalanta minkejja l-fatt illi usuh kontinwità ta' Gasperini minkejja jew ċoe minħabba l-fallimenti li kellu dan l-aħħar. Però jien inħoss illi Palladino ħajkun coach illi jerġa' jġib fuq saqajh lit-tim tal-Atalanta. Insemmilkom ħbieb.